dawn l-affarijiet mhumiex biss affarijiet eri-feri tal-bankiera li ma jaffettwx l-affarijiet tal-ħajja ta' kuljum, affarijiet li qed jiffiltraw u jimpattaw direttament il-ħajja tan-nies komuni. Mela, isma' isna sfinna mal-xifer tal-grey list. Nispjega naqra il-grey list effettivament x'inhi. Mela, ejja nibdew mill-pedamenti bażiċi. Fid-dinja tal-kriminalità tal-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja teżisti entità jisimha l-Financial Action Task Force, l-FATF. L-irwol tal-FATF huwa li joħroġ ir-rikomandazzjonijiet l-standards l-entitajiet u l-pajjiżi huma mistennijin illi iżommu magħhom. Issa, ġara, l-FATF skont l-evalwazzjoni tiegħu ta' Malta, l-FATF ikkonkluda illi l-standards pajjiżna u speċifika ċerta elementi partikolari mhumiex għolin biżejjed. U minħabba f'dik il-konklużjoni ġejna grey listed. Jiġifieri soġġetti għal iktar monitoring mill-FATF, iħares lejna iżjed bir-reqqa, u meta jidaħlek f'dik li jgħidula il-grey list, sewa, dik hija xi ħaġa tiġi pubbliċizzata madwar id-dinja u l-FATF qed jgħaddi sinjal qed jgħid meta tiddiljaw ma' dal-pajjiż u għodu zjed attenti. Mi sanzjoni, ġviri mux qed jgħidlek tmiss lira ġejja minn Malta x'ksirt il-liġi, dik hija xi ħaġa oħra interament differenti. Imma qiegħed jgħid isma' lira ġejja minn dal-pajjiż tiegħek daqqatajn ekstra. U ovvjament. Għax taf tikkawżalek il-problemi along. Għaliex fl-evalwazzjoni tagħhom lira ħirġa minn dik il-pajjiż, hemm iżjed ċans li lira maħmuġa milli lira ħirġa minn pajjiż li mhuwiex qiegħed fuq dik il-lista. Issa, mela, il-mistoqsija, mbagħad tinbet immaġna li jiena naf entità finanzjarja Ġermaniża l-argument. U naf li lira ġejja minn Malta, taf tkun iktar hemm il-potenzjal li tkun lira maħmuġa. X'in il-problema, speċa mhux lira tibqa'? Mela, fair point, jiġifieri. Issa il-banek. Biex da moralizmu speċa id-Deutsche Bank ma tantx naqtaw speċa. Le, u dejjem żball kbir li wieħed jimmaġina l-banek u entitajiet ta' dell-istatura huma entitajiet moralistiċi, ovvjament in-nies jistgħu jkunu perfettament morali fil-bank, imma l-entitajiet mhumiex moralistiċi they are profit driven bħal kull kumpanija oħra. Imma il-banek għandhom obbligi legali, dak li aħna ngħidulu l-anti-money laundering jew l-anti-financial crime, għandhom obbligi legali li huma marbuta illi jeżegwixxu li huma jipprevjenu l-abbuż ta' sistemi tagħhom għal kriminalità finanzjarja. Jiġifieri inti l-bank mistenni li joqgħod attent biex jekk hemm ċans li lira li għaddiet minn taħt idejh hija maħmuġa, jipprova jwaqqaf milli tiġri ħaġa u fejn għandu jagħmel jinforma l-awtoritajiet b'dak il-fatt jagħmel daħħal dak li jgħidu l suspicious transaction report. U limit l-awtorità li jrid jirrapporta l-ECB? Le, dak inti f'kull pajjiż ikun hemm dak li jgħidulu il-Financial Intelligence Unit. Malta għandna dak li ngħidu l-FIAU, il-Financial Intelligence and Analysis Unit, jiġifieri, illi xogħol huwa li jirċievi daw it-tip ta' rapporti mingħand l-entitajiet fis-settur privat li inti l-entità privat rat isma' di transazzjoni tinten, mhux qiegħda toġobni, u jiena mort tant l-FIAU qed isma' jiena tnara hekk u hekk. Imbagħad sta l-FIAU illi jinvestiga u jekk ikun hemm eżitu li jidher li jkun hemm il-kriminalità u mbagħad jiġifieri jmur għand il-pulizija u jkomplu l-proċedimenti minn hemmhekk. U l-FIAU u jew l-entitajiet l-oħra simili li hemm madwar l-Ewropa, għalfejn interessom li l-flus li jkunu deħlin fis-sistemi finanzjarji ta' dak il-pajjiż ma jkunux maħmuġin. Again, lira mhux lira. Mistoqsija eċċellenti għaliex il-kriminalità finanzjarja differenti mill-kriminalitajiet l-oħrajn, fis-sens jiena jekk bniedem jaqbad center u jimur f'nofs ta' triq u nispara fuq tnejn min-nies, il-kriminalità, il-ħażen, il-ħsara hija evidenti, hija maħmuġa, hija kera, jiġifieri. Ment il-kriminal finanzjarju ħafna drabi tilbes il-ġlek, jisuq il-Porsche, għandu dar sabiħa, tidher ħafna iżjed fina u nadifa, però wieħed irid iżomm f'moħħu x'hemm wara l-kriminalità finanzjarja. Inti wara kull lira maħmuġa hemm ġest maħmuġ. Jiġifieri inti l-lira maħmuġa minn x'imkien ġiet. Hemm xi ħadd illi bih l-eroina, hemm xi ħadd illi traffika lil xi ħadd illegalment minn pajjiż għal ieħor, hemm xi ħadd illi ġi
fooled li into white slavery. Ġifieri l-għana ħari huwa fil-fatt li tinqata il-lifeline għal kriminalità ħafna iktar nefasta u nqas biex ta' Ekku, peress li fuq il-podcast jek nista' ngħid li tinqata żejża, nista' ngħidha di ġifieri. Xaqlek iż-żejża. Tixtaq, Il-ħafna. Le, però il-kunċett huwa dan. Il-kriminalità normalment jiġi f'żewġ tipi. Inti għandek il-kriminalità li hija ħansejħu lek emottiva. Ġifieri inti ma taħmilx il-xatt għal xi raġuni jew oħra inti tajtu tir. Sewa, jew inti tejra lih jew problema ta' dat tip. Imma ħafna kriminalità fir-realtà mhix emottiva b'dak il-mod, ħafna kriminalità għandha a profit-seeking motive. Jiena nbiħ drogi, jiena nittraffika n-nies, jiena hitman professjonali, jiena nagħmel il-frodi għaliex jiena rrid il-flus. Qed insejħa kafe, skużani. It's okay. Għaliex kelli lejl twil, skużani. It's okay, it's okay. Kafeju. Le, thank you. Actually, il-comment xtaqt li jiġi offert at some stage. Kelli feeling li. Jista' jkun flit prematur, but. Prematur, vera. So be it. Le, kemm jiena kwarta? Mela, ma nista' nibdew ta'. Għax lejla għandna naqata ek festin żgħir ta' xajr distillat. Ġirli għan provaw, kilkom u int ġibt. Loban. Oban. Loban xiejt. Ma spandi bżon. Nuhu espresso ġurda. Nasa paħer naraw xinejdu aħna wara Loban. U lejna konfidenti ta' stra. Salut. Għandi ta' mitgbara din il-taħdida. Ġerlek. Proset, amazing. Amazing. Beyond. Il-ġviri konna din nejdu, wara kull nira maħmuġa, hemm ġest maħmuġ. U inti, il-kriminal, qiegħed jagħmel dawk l-affarijiet li qed jagħmel għal flus. Min jitraffika n-nies li kieku ma jaqlax lira minna, ma jagħmel xejn, mhux qed jagħmilha għal pjaċir. Mux qed jagħmilha emotivament iħossni għandu jagħmilha. Għax psikopatku jugos jaħqar in-nies. Qed jagħmilha għaliex irid isuq il-Lamborghini fit-toroq ta' South Kensington u jkollu mansion u jgħix hemmhekk ma' 3 modelli. Għalhekk qed jagħmilha l-ħaġa. Jiġifieri inti lill-kriminal you deprive them mill-flus maħmuġa jekk jirnexxielek għax diffiċli, imma li inti tagħmillu hekk il-kriminal lilu ħloqlu problemi enormi għax inti lilu ħarbatlu ir-raison d'être tiegħu. Ġifieri hija arma li tikkombatt il-kriminalità organizzata. Mid-darba u elf. Ġinti ħafna kriminalità ħari fil-verità. Meta nitkellmu fuq kriminalità organizzata, qed nitkellmu fuq kriminalità li sseħħ fuq livell industrijali. Mistoqsija. Ħafna minn il-kriminalità organizzata, fil-kuntest Malti, ħafna minn il-kriminalità organizzata ma sseħħx Malta. Għandi s-suspett, mela, ħankun speċa naqata ma xala bibżobbi minn ħaddieħor. Għana ħanprova nagħmel dal-argument u ma nafx reġix. Ħafna mill-kriminalità organizzata li nissuspetta jinħaslu l-flus tiegħu fi xtutna ma jseħħx Malta. Nimmaġina li ġej minn jinnaf ħwejjeġ nefasti tal-Kamorra jew xi ħaġa tal-ISIS fil-Vant Nofsajn. Leġa fl-aħħar mill-aħħar dawk li qed ibatu l-vittmi ta' din il-kriminalità l-flus li qed naħslu fi xtutna mhumiex ġejjin biex ta' il-prezz tagħhom mhuwiex is-sofferenza ta' ħut il-Maltin imma ta' mhuwija minni. Ara, pass mela. L-ewwel net probabbli veru dak li qed tgħid, probabbli ħafna, għas-sempliċi raġuni li d-dinja kbira, Malta żgħira, suq miftuħ, il-flus tad-dinja kollha jgħaddu minn Malta. Jiġifieri per prinċipju naqbel miegħek. Però ma nissottovalutawx kemm aħna kapaċi għall-kriminalità aħna l-Maltin stess, jiġifieri kemm nipparteċipaw fil-kriminalità aħna l-Maltin stess. Aħna nafu li f'dal pajjiż hawn people flows ta' traffikar tan-nies, in-nies jitlu, in-nies joħorġu, xi ħadd iċaqlaqhom. Neskludu li jkun hemm xi Malti involuti fihom dawn l-affarijiet, jien ma neskludijiex. Aħna nafu li Malta stess għandna nies li huma sanzjonati mill-Istati Uniti, ġifieri l-Istati Uniti qalulek dal-bniedem tmissux. Issa ħalli li ġili jsiru għal raġunijiet politiċi u ideoloġiċi dawn l-affarijiet, granted imma ħafna drabi ma tantxu sinjal sabiħ li l-Istati Uniti jgħidu xi ħaġa hekk dwar hekk. Ġifieri ma neskludux il-fatt li għandna wkoll kriminalità u kriminalità finanzjarja
homegrown f'pajjiżna, jiġifieri. Però Il-probabilità hija li huwa percentaġġ żgħir kontrastata. Però percentaġġ relattivament iżgħar probabbli għax ovvjament jenżommu f'moħħda dana ħadd ma jżomm teli preċiż, ħadd ma jżomm kontijiet disponibbli għal pubbliku eżatti. M'hemmx ledger. X'imkien ikun hemm ledger għax anki dawn in-nies iżommu l-kontijiet tagħhom u jaf ikun jżommuhom b'ħafna reqqa. Ġifieri x'imkien jeżisti imma mhux qiegħed disponibbli għalik fil-pubbliku bla dubju ta' xejn, jiġifieri. Imma issa ħankun tikka moralistiku, jiġifieri. Il-kriminalità finanzjarja hija waħda minn dawk l-isfidi bħal bidla fil-klima illi ma nistawx nattakkawhom parrokjalment with localism. Hija waħda minn dawk l-isfidi li bil-fors teżiġi l-internazzjonaliżmu. Għaliex? Għaliex inti il-kriminal mhux ħajqgħod jgħid jiena dil-lira ħażina li għamil ta' Malta jew l-Italja jew l-Brażil. Ħaħalli hemmhekk il-kriminal l-interess tiegħu li dik il-lira tiġri mad-dinja kollha u iktar ma tiġri inqas tinqabad. Iġveri din hija xi ħaġa li jew kulħadd ħajamel il-biċċa tiegħu, which is easier said than done, jew inkella bil-fors ħatfalli. U allura jiena jidir li Malta bħal kull pajjiż ieħor fid-dinja għandha obbligu morali għaliex il-ħsara tista' sseħħ kullimkien. U jekk ma ngħinux xulxin jirbħu kriminali kif ħafna drabi jiġri. Jiena li qed nipprova nfittex huwa spiex ta' minħabba li Malta għandna ħafna minn dan moral familism. Familialism. Konna tkellimna dwar fuq Albert Bell, kienet tikteb dwar Daphne di. Speċjali aħna jinteressana primarjament minn nfusna u mill-familja tagħna, dejjem meta nkun qed nipprova nasal għal-fej għandna nagħmlu xi ħaġa u nipprova nkun qed nappella it's the salesman in me. Il-pusher illi l-libnek bieħlu l-eroina u kissirlu ħajtu għala lira minna dik l-eroina u ma marċ jgħid l-bank isma diqlajta mill-eroina l-bank għallu tinkwetax għandi nużaw l-eżempju klassiku car wash jiġifieri ħsilta 20 karozza minn hemmhekk ġew għalhekk lajthom dawk il-flus jiġifieri. Dik hija kriminalità finanzjarja dak huwa ħasil tal-flus. Jiġifieri inti kull kriminal li qed jaqla lira minn fuq darek finalment billi jagħtik bis-sieq qiegħed jagħmel il-kriminalità finanzjarja fil-proċess. Ġifieri jekk inti dawn l-affarijiet jinkwetawk u ma tridhomx iseħħu lilek jew lil lilek u l-familja tiegħek, allura fl-interess tiegħek illi l-ġlieda kontra kriminalità finanzjarja tkun effettiva. Isma' mistoqsija importanti marbuta mal-idea tal-car wash inti Breaking Bad rajtu? Breaking Bad, vera rajt ftit minnu, pero naf li jaħslu l-flus tramite, Iva, naf. Tramite l-car wash. Ġiri rajt vera ftit, kif tista' vera ftit Breaking Bad? Iva, l-għeni. Breaking Bad. Wasal fil-bidunet meta ikun hemm dak tal-platt miksura u fil-bidu li kif kienet ikollu xi ħadd imprisoned fid-dar tiegħu. U jkun hemm fil-bidu 3 episode 1 dak 2 3. L-ewwel darba li joqtol lil xi ħadd. U qed kemm hu tajjeb da show. Imma kemm hu intens qed mhux ħanqod nara qabel norqod jiġifieri qed nara xi ħaġa oħra. Ma pereżempju nispiċċa nara l-10 seasons ta' Friends hekk xi ħaġa vera Actually Friends huwa aħjar milli they're given credit for. It's a very clever show. Naħseb l-aħjar light show li qatt rajt kien Family, Modern Family. Modern Family tajjeb ħafna u hemm Sofia Vergara fih ukoll which is a positive. Yes, which is definitely an upside. Big positive. Yeah, so where were we? Sofia Vergara tends to ruin my focus. The grey list. Diffiċli l-qabża lura fis-suġġett, diffiċli. Ta' big leap. Anka timmaġna xej. Il-qabża u Sofia Vergara hija huma żewġ elementi vera sbieħ li mor flimkien. Mela, Malta cool. So, x'intlabna biex nagħmlu biex ninqalgħu minn il-grey list u anzi qabel hekk Bernard Grek kien qal li fit minn 3 xhur jaqlana mill-grey list. Is that possible? Le. It's not viable? I mean, imnalla ma konċet nixrob il-kafe dak il-ħin għax konna nagħmel straġi u qajt minn fuq is-siġġu mal-li smajt it's absurd. Yeah, assurd. Non-tenable. It's an absurd statement. It is an absurd statement. Alright, ma realistikament, x'talbuna li rridu nagħmlu? Nibdew pass.
ġara qabel ma wasalna fuq il-grey list, għax importanti. Faqa. Qabel l-FATF kien hemm l-analiżi ta' dak li jgħidu l-Manival. Issa, aħna ftit ilu semmejna l-FATF huwa isu il-mamma, l-organizzazzjoni ta' fuq net li toħroġ ir-rikmandazzjonijiet. Taħt l-FATF, mbagħad f'kull reġjun tad-dinja, ikun hemm ir-regional body. Ir-regional body tan-naħa tagħna tal-Ewropa huwa dak li jgħidulu il-Manival. Issa il-Manival fuq ċiklu 4-5 snin idur il-pajjiżi kollha li jaqgħu taħtu u jevaluhom u jagħmel rapport fuqhom. Malta ġi ċiklu tal-Manival 2019-2020, ġew Malta u dawna kitbu rapport dettaljatissimu dwar Malta, xi 100 paġna jiġifieri, u dan rapport huwa eċċellenti. Eċċellenti, nirrikmandah li jaraw anke nies li mhumiex tekniċi fid-dinja, huwa vera rapport eċċellenti. Mbagħad tibatilna l-ħolqa ħalli nżiduh mal. Kon pjaċere. Issa, dan rapport tal-Manival identifika b'mod pratikament xjentifiku il-problemi kollha li kienaw f'Malta fejn għandu x'jaqsam il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus. U semma diversi affarijiet, semma li presekuzzjonijiet ma konniex nagħmlu, semma li l-awtoritajiet tagħna ma kienux attrezzati tajjeb, il-pulizija ma kienux b'saħħithom biżejjed, għallilna li liġijiet ma kienux ħżiena, ma kienux perfetti, ma kienux ħżiena, ġi mhux problema legalistika kellna problema fl-infurzar.